tajjar bil-sebti Xemxit ġmil ta' wiċċek int is-sebbaħ il-ħolqiet jiselmu l-art mis-sem kull filgħob bloħla l-sin nġikħal għalixin tal-ħajja s-sid eta fik il-ħnina jitfawwara ta'ti. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, ammen. L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, miġburin hawnhekk fid-dar ta' Marija u d-dar tagħna sejrin niċċelebraw dil-Ewkaristija dal-għodu, sejjina minn naħa tiegħi sejjer nofrija għar-Ruħ Antoni Merċieqa. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu b'mod partikolari. Illum il-Knisja l-aħħar ta' Jannar tagħmel il-festa tifkira ta' San Ġwan Bosco. Issa ngħidu xi ħaġa dwaru wara l-omelija. Biex inkunu denji, ejjew nitolbu l-Mulej jgħinna u jaħfrilna. Inti ben Alla li twelit mix-xebba Marija u sirt ħuna bniedem bħalna Mulej ħnina. Int bin il-bniedem li taf tader in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin Kristu ħnina. Inti l-kbir tal-missier li bentiju li salva l-ħutek u twassalhom fis-sema Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, Inta għażilt lis-saċerdot San Ġwan Bosco biex ikun missier u għalliem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erwieħ u naqdu lilek biss. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien is-Sultan David qal lil Ġowab u lill-kmandamenti tal-eżerċitu li kienu miegħu: morru duru mat-tribujiet kollha ta' Iżrael minn Dan sa Birsaba u għoddu lill-poplu biex jien inkun naf l-att tal-poplu. U Ġowab tal is-Sultan l-att tal-ċensiment tal-poplu li kien ilaħħaq għal Iżrael 800,000 raġel kapaċi jissilet ix-xapla, għal Ġuda 500,000 raġel. Iżda wara ċ-ċensiment tal-poplu, David ħass qalbu ttaqtaq u qal lill-Mulej: nibt bil-kbir bli għamilt issa Mulej, neħħi nitolbok dan il-ħażen tal-qaddej tiegħek għax tbellaħt bil-bosta. X'in David qam filgħodu, il-Mulej kellem lil Gad, il-profeta, il-veġent ta' David u qallu: muru għejt lil David, dan jgħid il-Mulej: 3 ħwejjeġ qiegħdlek quddiemek, għażel waħda minnhom u jien nagħmel lilek. U Gad maran David u ħabballu u qallu: trid int li jiġuk 3 snin ta' aks fuq l-art, jew taħrab għal 3 xhur minn quddiem il-għadu tiegħek u jiġri warajk, jew inkella li jkun hemm 3 ijiem pesta f'pajjiżek. Issa ħsibha u għejdi x'għandi nwieġeb lil min batni.
U David wieġeb lil Gad, inħossni f'dieqa kbira, ħalli naqa' fit il-mulej, għax kbira l-ħina tiegħu, imma ma rridx naqa' f'idejn il-bnedmin. U l-mulej bat il-pesta f'Iżrael minn filgħodu sal-ħin miftijem u mietu mill-poplu minn Dan sa Birsaba 70,000 ruħ. Meta l-anġlu kien sejjer imittidu għal fuq Ġerusalem biex jaqrida, il-mulej sobeħ mid-deni u qal lill-anġlu li kien qiegħed jagħmel ħerba mill-poplu biżżejjed żomm idejk. Dak il-ħin l-anġlu tal-mulej kien ħdejn il-qija ta' Arawna, il-Ġebbużi. X'in David lemaħ lill-anġlu jaħbad għan-nies, kellem lill-mulej u qallu: Arani jiena dnibt u jiena għamilt id-deni, imma dawn in-naċ x'għamlu? Ħadd tkun nitolbok idejk fuqi u fuq dar missieri. Il-kelma tal-mulej. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistu. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda f'qalbu. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u inti ħfirt li l-ħażen tad-dnub tiegħi. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Għalhekk kull min hu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked, jekk ifuru lil mijiet kotrana lilu qatt ma jilħuh. Aħfir li mulej il-ħażen. Int kenna għalija mit-taħbit ħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Minejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan il-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastru daxxa bin Marija u Ġakbu u Ġose u Ġuda u Xmun? Uħutu il-bniet mhumiex hawn magħna? U huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu: ebda profeta ma qubla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom u baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Kif qedtilkom fil-bidu tal-qudies għallum il-Knisja l-aħħar ta' Jannar trid tfakkarna f'qaddis kważi ta' żminijiet ta' millux li miet fl-aħħar ta' Jannar għalhekk 1888 u twilet fl-1835. Giovanni Bosco raħal qrib Turin. Missieru miet ħallihom Romo il-tiema tfal u l-mara Armla
faqar u ħass vokazzjoni sejħa, ħoħ il-kbir li waqgħet ir-responsabilta fuqu fil-familja, il-Dan Giovanni kien kważi jsawtu biex jieħdu miegħu fil-għalqa jaħdem, mill-għalqa nistgħu nieklu xi ħaġa faqar kbir. Imma Dan Bosco ma qatax qalbu. Baqa sħiħ, jistudja kif jista', insomma daħal qassejs, sar qassejs u hekk iddeċida li jagħti ħajtu biex jgħallem it-tfal u żgħażagħ. Dak li aħna ngħidulhom is-Salesiani dak huma Uliet San Juan Bosco, il-qassisin grupp għaqda. U ġietu ħasra, il-ħasra ġietu kien jara tfal Torin, belt industrijali dak iż-żmien kien għada lura ħafna, jiġru fit-toroq, jisirqu xi ħaġa u addirittura ħabs ta' 15 sena, il-ħabs mimli b'dan it-tfal 15-16 sena, 17 sena, il-ħabs. X'korrezzjoni, x'tagħlim ħajjieħdu? U għalhekk ġitu dilli u beda bil-mod jiġbor u jara kif jgħallim. U l-ewwel beda d-dar, jieħodhom id-dar, u hawnhekk issa il-povra mamma tiegħu, mamma Margherita kien jisimha ommu għaddi soħra. U tistgħu taħsbu dawn it-tfal kienu jagħmlu trampi id-dar u s-sodot qalbu omla. Darba ommu qabdet sorra tal-ħwejjeġ, sorra tafu x'inhi, biex ċaruta kbira ħadd poġġi l-affarijiet ġo fija s-sor. Qabdet sorra xeħtet il-ftit ħwejjeġ ta' mara fqira li kellha qalt li jiena sejjira Giovanni, ma nistax nissapporti, ma nistax noqgħod. Għaltlu dan ix-xogħol dal-inkwiet kollu speċi xi tridu. Qabel ma ħarġet għalla mamma ismani, għal jien dak li qed nagħmel u rija l-kurċifiss għal dan qed nagħmlu wara. Dan ta' ħajtu għalina. U bidlet il-fema u komplet tgħinu u komplet miegħu u tagħmillu kuraġġ. Ħanejdilkom storja oħra tiegħu interessanti. Verissima, ċara. Meta n-numru beda jikber u beda iħok rasu dan it-tfal fejn sa jqedhom u x'sa jitmagħhom addirittura ta' għax aħna affarijiet bħal dan ma tantx inxandruhom meta xi ħadd jiżloq hemmhekk niżżikħar l-Alla. Allura dan it-tfal żgħażagħ beda jgħallimhom u jinkoraġġihom u beda ipprova jibgħathom jittalbu xi ħaġa tal-flus biex bihom ikun jista' jieħu ħsiebhom. U jekk ikun possibbli jikri dar kbira ħajżommhom ġo fija. U dawn bdew imorru jħabbtu l-bibien, Torin, bad hemm il-ksieħ kien ikollhom il-beritta ġo rashom, ineħħu l-beritta u min jiġi fil-bib jgħidu tini xi ħaġa ġo l-beritta, imbagħad u dejjem hekk fil-ħajja taf dejjem hekk kien hemm tgergejr qed jibgħathom jiġbru l-flus, x'inhu jagħmel bihom. Dan. U San Juan Bosco sema għax it-tfal qalulu qegħdin jgħidu magħna, qalulu. U darba kien qed jippredika għalil. Għallhom isimgħu. Iva, it-tfal qed nibgħathom. It-tfal biex billi tagħtuhom jiena nipprova nedukawhom, nieħu ħsiebhom, nagħallimhom, nitmagħhom. Għallhom però hawnhekk kienet profezija verissima, għallhom kunu għafu.
li jekk dawn it-tfal u żgħażagħ ma nagħlmuhomx it-tagħlim tal-Vanġelu għax il-Vanġelu jpoġġik f'postok u jagħtik il-libertà għax intaf li din mixtijek ma naħallija fejnejn, mentri minn m'għandux it-tagħlim allura. Allum jekk dawn it-tfal ma nagħlmuhomx u nagħlmuhom jibżgħu minn Alla, għad jiġi żmien li minflok ma jiġu iħabtulkom il-bieb bil-pulejt jew forsi jien niftakarhom is-sorjiet baqalhom Franġiskani jiġbdu l-qampina tilin ġie xi ħadd għallhom minflok ma jagħmlulkom hekk jiġu quddiem il-bieb. Daqqa ta' seq il-bieb ġewwa. Daqqa ta' seq jiftħu l-bieb. Għallhom u minflok il-beritta ikollhom ir-revolver f'idejhom. Revolver. U minflok ma jgħidilkom tini xi ħaġa, tini kull ma għandek revolver. Jew noqtlok. Jekk ma nagħlmux it-tfal tagħna ir-reliġjon, il-Vanġelu jibżgħu minn Alla. U ma nafx kienx profeta profeta. Flok ħabtulek daqqa ta' seq il-bieb, flok il-beritta l-revolver u mhux tini ċekċika, tini kull ma għandek jew noqtlok. It-tagħlim ħut il-eżistu qed ngħidu b'ħafsa ta' qalb. Għax it-tfal tagħna wasalna f'żmien li wara l-iskola nibdewlhom skola oħra, jiena ngħid skola oħra u għalem. Min istejtu sewwa, imma mbagħad biex nibagħtuhom għal ftit dottrina, biex nibagħtuhom ħajjitgħallmu daqsxejn id-dottrina, jiena mmur il-mużew nagħllem, għandi 10 tfal bħalissa qudiemi tal-Griżma. Nistaqsihom nhar ta' tnejn, nistaqsihom. Ngħidilhom tpeġbunejx imma ta' kollha smajtu qudies il-bieraħ il-ħadd u minn għajnejhom tinduna li mhux kollha jmorru għal qudiesa, tfal ta' 11-il sena qegħdin jippreparaw għal Griżma. It-tagħlim San Ġwan Bosco llum il-ferra tiegħu il-Salesjani imxerdin mad-dinja kollha. Oratorji jgħallmu. Waqt fadal u jibqa' fadal, jibqa' bżonnu it-tagħlim tal-Vanġelu. Għalhekk ħut il-eżies Ġesu l-aħħar kelma li qal lill-Apostli, morru għalmu u għamdu il-ġinus kollha. It-tagħlim tal-Vanġelu qiegħdna f'postna, jagħtina l-paċi fil-qalb minn tagħna li tant għandna bżonn il-paċi fil-qalb, paċi vera u garanzija ta' ħajja eterna. Inqumu bil-wieqa. Ħuti, Alla jaf li aħna bnedmin dgħajfa u jinsab dejjem lest biex jenna. Nitolbu ngħidu mulej ħares lejna u ismana. Qal u liet il-Knisja biex iħossu bħal San Ġwan Bosco il-ħtieġa tat-tagħlim nitolbu. Qal kull min għandu xi tip ta' responsabilità u qiegħed il-fiduċja tiegħu biss f'din id-dinja sabiex jinfetaħ aktar għal Alla nitolbu. Għalina li biex nemmnu rridu naraw immissu sabiex is-sinjal umli tal-ħobbs u tal-inbit fl-Ewkaristija isaħħaħ fina l-fidi nitolbu. Nitolbu għal-mordla u dawk li jduru bihom
biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira nitolbu. Misser Qaddis li taf x'hemm moħħbi fil-fond tal-qalb ta' wliedek blit-talb ta' San Ġwan Bosco għejna u aħfrilna bi Kristu Sidna. Tolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' lej is-sakrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek fit-tifkija ta' San Ġwan Bosco biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u b'fer kbir intennulek Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Osanna, imbirek minn ġejf. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħaj tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja
u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna f'ruħ Antni Merċieqa u l-erwieħ li hemm fil-Purgatorju daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġwan Bosco u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna fostanna lil Ġesu imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih ejjew ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobżna ta' kull Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u tagħna ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għid kelma waħda, il-ġisem ta' Kristu jħarisni. If tu
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Illum l-erba' ġurnata marbuta ma' San Giuseppe. San Giuseppe ta' qalb safja nitolbu bis-saħħa ta' din it-qarbina jimqazza għamelu Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Ġwan Bosco biex bla qiegħda nagħtu gġieħ minn qalbna u ma ngħejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġejt ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Somme